Jien Alan. Jien Clayton. Jien Saraja. Waħna. Team 1. Clayton l-aktar disciplinat. Din il-qas waħda u da tan-nofs. Da tan-nofs, l-iktar ippreparatu għak Clayton u team leader, ġifieri joħsiebna. U segretar. Insawwatom ġifieri. Ġejna drogas! Oh no! Ġejna parità fil-iskeċ ta' appuntamenti. Weda. Umbat irkuprajna daqxejn meta minna l-improvisation. Għalek, fejt ninsib għalek, għaj titlaqx, titlaqx. Il-jum mistenni ħasaj. Il-bidu ta' tmim. Bibin l-inferni jinfetħu mismewit. Ma nistax nemmen li l-ewwel programm rebaħuli Carlo. Abigail kienet għaltilna kemm nixtieq kieku titulfu l-ewwel programm għalli tkunu tistgħu tagħmlu l-oħrajn għax għandkom stress tajbin. Hopefully li qed tajti huwa minnu. Almenu jibda diħel xi ħaġa. U mbagħad mal-ewwel paga nibda nħallas dawn u nibdew niġu ftana bil-mod. Selliftom Volviri. U xek. Investiga x'wassalni hawn! Għamel iż-żolok! Ma tafx irrid? Tiddegdek x'għal jieħu minn flok! So kif rajt speċjalment Clayton tila hemm fuq u l-vera emozjonanti naħseb ġejjin ras impress u viċin ħafna. 285 punt kontra 165 punt. Naraw minn ħajspiċċa bħala tim. Team 1 jgħaddi għal-tieni fażi. Ġena qbad nikfi naħseb. Jien kważi kont sorpriża. Bit muxira. Mun ussien mill-qima lil din li tqaddisa. Madonna! Kellimni xa tindaħalx għand il-Votox frisko għalt li ma nistax inċaqlaq wiċċi. Hawnhekk għandi 500 euro f'idejja. Għatihom l kollha kemm il-darba tgħidli li ismek propja u one to one. Okay. Roller coaster, eżatt. Qasri din nagħmlu naħsbu din ngħidu hemm xi żball żgur ġifieri. Ija, fil-fatt kif ħares lejn l-iskrin wara jgħid żball tekniku. Imma xorta xert. Irridu naħdmu. Tinkwetawniex kont qed nieħu agost. Naħseb l-ġlek ta' Carlos, tħok mal-ġlek ta' Carlos qed taħdem. Jaħak, Importanti li neħħu nħokku mal-ġlek ta' Carlos,